Ippermettu li nwassal messaġġ ta' kuraġġ lil kull min qiegħed jaħdem fl-isptar Mater Dei f'dawn il-ġranet tassew partikolari. Insellem lill-amministrazzjoni tal-isptar, lit-tobba u l-konsulenti, lin-nurses u l-istaff mediku kollha tal-isptar, u nsellem ukoll b'mod partikolari lill-pazjenti. Huma mumenti fejn jitolbu minna mhux biss ġenerożità imma sagrifiċċji li hemm minn dak li qatt konna naħsbu. Mod speċjali niftakar fikom u l-fatt li ħafna drabi ikolkom tiċċaħdu mill-familji tagħkom u li qegħdin taħdmu f'sitwazzjonijiet mhux faċli, ta' tensjoni u anke ta' periklu. Nixtieq li tkunu tafu li aħna qrib tagħkom bi gratitudni kbira ma anke bi spirtu ta' talb. U bil-qalb u mill-qalb nagħtikom il-barka pastorali tiegħi.